Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Louis Borch. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Tomas d'Aquino, d-dottur tal-Knisja. Fost il-ħafna innijiet u kitbiet li ħallilna, San Tomas huwa meqjus għall-erf kbir li huwa wassal. Għandna dak l-innu sabiħ li nkwantaw kuljum qabel il-barka sagramentali, dak li aħna nsejħulu it-Tantum Ergo, dal-misteru. Kejjew nitolbu biex aħna wkoll inkunu nies lesti li naduraw dan il-misteru. Dal-misteru għarkubtejna, ejjew mela nadurawh. Ejjew insibu ħin fil-ħajja tagħna fejn ninżlu għarkubtejna quddiem il-misteru ta' Alla li mhux biss isir bniedem, iżda jinħebba taħt l-ispeċi tal-ħobs u tal-inbit. Biex nitħejjew tajjeb propju għal dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw, fejn il-ħobs u l-inbit sejrin jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassal għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajtna f'San Tomas d'Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa għal qdusija u ta' ħerqa għat-tagħlim imqaddes. Għamel li nifhmu sewwa kull ma għallem u li jinsiru nixbħuh fl-imġieba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra lill-Lut, ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw, hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġalet il-Abram jobdi is-sejħa ta' Alla, meta dan kallu biex imur fard li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġalitu jammar fl-art imwieda, kisu barrani fard barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess sweda. Għax hu kien ħares il-quddiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-imallem u l-bennej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara mara imdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li jagħmlilha l-wieda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-qotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u selmulu, waqt li jarfu li huma kienu barranin u worba fuq l-art. Ta' bilħaq dawk li jitkellmu b'dan il-mod juri ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż aħjar, jiġifieri dak tas-sema. U għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġalet il-Abram joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħa il-wediet u li Alla kien qallu min Iżak
int għad ikollok nisel. U għafem li Alla kellu s-seta saħansitra li jkajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bil-ħakk lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġej żur u jifdi il-poplu tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej żur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu bħalma wieħed fil-modi fom il-profeti qaddisin tiegħu flimkien. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej żur u jifdi il-poplu tiegħu. U salvana mill-edewwa tagħna u minn dejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu flimkien. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej żur u jifdi il-poplu tiegħu. U jiftakar fil-ħalfa li ħallef il-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha flimkien. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej żur u jifdi il-poplu tiegħu. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla hekk ħab lid-dinja li ta' l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dakinhar x'insar fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxiepli ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġod-dgħajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqed fuq imħadda. Għajmuh u qalulu, Mallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-rieħ u qal lill-baħar, iskot biżżejjed. U r-rieħ waqaf u waqfet kalma kbira. U qalilhom, dal-biża' kollu għaliex, mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan minnu biex saħansitra r-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu eżies kif dejjem ngħidilkom hija l-kelma tal-Alla għalina llum. U għalhekk dan ir-rakkont li għadna kemm smajna mhuwiex rakkont ta' ġrajja li ġrat, imma huwa ir-rakkont tal-ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox, frażi li jinsibuha ta' spiss fuq fom Ġesu hija din: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ejjew immorru in-naħa l-oħra. X'qed jindika? Ma ninsewx li Ġesu qiegħed mad-dixxiepli u dawk li qed jemmnu fih. Hawnhekk fil-Vanġelu ta' Marku jgħidilna li qasmu miegħu anke dgħajjes oħrajn. Ix-xatt ieħor eżies mhuwa xejn għajr id-dar tal-missier. Aħna hawnhekk qegħdin fuq naħħa u rridu naqsmu flimkien mhux weħidna flimkien għax-xatt ieħor. Għas-semma pajjiżna.
Il-ħajja tagħna hija vjaġġ, hija pellegrinaġġ. Nistgħu ngħidu li huwa vjaġġ fuq il-baħar. Infatti, fil-Vanġeli anke id-dgħajsa hija dejjem simbolu tal-Knisja. Imma kif jiġrilna spiss f'dan il-vjaġġ aħna inħabtu wiċċna mal-maltemp tal-ħajja. Min minna m'għandux problemi? Min minna ma jiġuhx momenti ta' teħ il-qalb, momenti ta' ejja, momenti ta' biża', momenti fejn forsi jgħid ħanereq, spiċċajt. Spiċċa kollox. U għalhekk flajta f'din il-karba tad-dixxiepli hemm il-karba tiegħi u tiegħek. Imma l-iżbal tagħna huwa bħal dak tad-dixxiepli. Li naħsbu li Alla huwa rieqed, li Alla mhux kapaċi jintervjeni fil-ħajja tagħna. U ninsew li dan Ġesu qiegħed fuq l-istess dgħajsa li qiegħda titqalleb u titħabat mal-mewġ. Fatti kemm huma qawwija l-kelmiet ta' Ġesu meta jdور fuq id-dixxiepli wara li jwaqqaf fil-baħar, idur fuqhom u jgħidilhom dal-biża' kollu għalfejn. Mela m'għandkomx fidi? Il-kelma fidi jeżist tfisser fiduċja. U dan qed jgħidu lili f'dawk il-momenti jiena naqta' qalbi, anke forsi taħt it-toqol ta' dnub tiegħi. Il-mulej jidur lejja u jgħidli dal-biża' kollu għalfejn, mela m'għandikx fiduċja fija. Mela ma tintabaħx li jiena lest li jinwaslek għan-naħa l-oħra. Jiena għalhekk ġejt foskom biex immexxikom ħalli l-koll nejnkom taqsmu għax-xatt l-ieħor. Ejjew għalhekk illum nitolbu l-mulej Ġesu ikompli jweżinna bil-kelma tiegħu matul dan il-vjaġġ, partikolarment f'dawk il-momenti li fihom aħna naqtgħu qalbna u naħsbuna li sejrin nerqu. Bil-misterju tal-inkarnazzjoni Alla daħal fl-istorja tagħna. Il-preżenza tiegħu hija garanzija li l-koll għad naslu għax-xatt l-ieħor u biex niċċelebraw is-salvazzjoni tagħna. Ejjew nitolbuh bħad-dixxiepli u ngħidulu ibqa' magħna mulej, ibqa' magħna mulej. Għall-Knisja Qaddisa li hija wkoll fil-ħajja tagħha tħabbat wiċċa mal-maltemp tal-ħajja. Għamel li dejjem hija tikber fil-fidi u l-fedeltà tagħha lejn il-mulej nitolbu. Għal mexxejja tad-dinja sabiex imdawlin mill-kelma ta' Alla jaħdmu biex fost il-bnedmin ikun hemm il-paċi u s-sliem u jieqfu il-gwerer li jġibu tant dbatija nitolbu. Għalina il-koll hawnhekk miġbura għal din l-ikla ewkaristika biex bħal San Tumas aħna nitalmu inqimu dan il-misteru hekk għażiż tal-imħabba ta' Kristu lejna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej kbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna, il-kuraġġ u l-qawwa lill-morda tagħna u lil dawk il-persuni li fl-isptarijiet u fid-djar iduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talba tagħna. U Alla ta' tjieba bla qies li b'ħafna modi u diversi manjeri
turi l-ħnina tiegħek magħna. Oħloq fina qalb ġdida u ġeddidna fl-Ispirtu tiegħek. Bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun joġbok u Alla is-sagrifiċċju li aħna minn qalbna qegħdin nofrulek fit-tifkira ta' San Tumas d'Akwinu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu f'tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollha kemm aħna. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Tumas d'Akwinu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħab fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha aħna wkoll magħhom infaħruk u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-olej ta' smewwiet. Qaddis ta' sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku
ma l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-ħaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kelma waħda tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja dejjem.
Nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobb sħaj tagħna hekk ukoll tagħmilna bi Kristu li mallem tagħna ħalli t-tifkira ta' Sant Tumas nitalmu il-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bimħabba bi Kristu Siedna. Idu flimkienek tlieta familjit lil-Omna Marija u nitolbuha dalgħodu biex Marija li kienet l-ewwel tabernaklu ħaj li laqet fija l-misteru tal-imħabba ta' Alla tatina l-qawwa li aħna wkoll nkunu nies li kapaċi niefqu quddiem l-Ewkaristija u nagħmlu l-adorazzjoni tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna